Dan il-papa ta' Janet. Ilu 22 sena jbati bil-marda tal-ALS. Senta ilu, Emanuel jidħol dar Bjorn. Id-dispeċini li bata ħafna malli għala is-60 u għal forsi tgħid ħadd istrieħ ftit u flok straħ beda jimrat. U nimmissjaw ħafna ħna. Kuljum immorru naraw praċetta ħna. Janet tgħidilna kif missiera filli kien raġel b'saħħtu filli spiċċa jbati ħafna. Mbagħad spiċċa f'wheelchair. Mbagħad spiċċa bedridden, il-batija li tbata u l-mami speċjalment ġifieri. Għamlet 20 sena l-mami tuħossibu. Hemmhekk isek qiegħed il-ġenna, differenza kbira majnuna l-carers, album tajba, nurses, jekk ikollok bżonn xi ħaġa jġibuwilek hemmhekk taf kif bħala tabib, fizjoterapist. Ġifieri sibna ħafna għajnuna. U Bjorn, l-anġlu għalija jinu Marija, jipprova jisimek u qiegħed bħalu u jipprova jifmek. Ma nistax nemmina minnu dak, kien għalija m'hawnx bħalu fid-dinja autentiku Bjorn. Ma nafx nista' ngħid iktar jien. Għal Janet, Bjorn ifisser Isu wara Alla li jiena. Alla qabel kollox, sewa xina nemmen ħafna. Isu għalija jiena xi ħaġa kbira ħafna autentika. Fimt xi ħaġa kbira li m'hawnx bħala. Jiena qatt ma smajt bibniedem bħalu, ġifieri bħalu bħal Marija. Qatt ma smajt bibniedem qiegħed f'dik is-sitwazzjoni qed jipprova jgħin il-ħadd ieħor mhux il-wieħed ta' irid jiftaħ dar għax hawn ħafna każijiet ta' ma nafx huwa speċjali immens.